Tliet Spazji Teatrali se jibbenefikaw minn fondi għal xogħol strutturali maġġuri. Dan wara li saret evalwazzjoni tal-applikazzjonijiet imresqa taħt it-tieni fera tal-iskema ta' finanzjament ta' spazji teatrali. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici ħabbar kif dan sar permezz ta' kollaborazzjoni sfiqa mal-Kunsill Malti għall-Arti u Teatru Malta. Il-Ministru Bonnici qal kif it-tliet spazji teatrali li se jkunu qed jibbenefikaw minn miljun euro bejniethom kollha huma it-Teatru Salesjan f'Taslima, it-Teatru Pandora fiż-Żejtun u t-Teatru Blu Arena f'Ħażabbar. Qal kif din kienet weda elettorali oħra li ġiet imwettqa fejn dawn l-inizjattivi ipoġġu fuq quddiem it-teatru fil-komunitajiet lokali biex ikollhom il-mezzi finanzjarji ħalli jwettqu titjib sinifikanti fl-ispazji teatrali tagħhom. Ħloqna din l-iskema biex inkunu nistgħu ngħinu lil soċjetajiet għaqdiet biex jirranġaw dawn it-teatri kif suppost jtuhom xogħlijiet strutturali li hemm bżonn. Qal li l-iskema b'mod ġenerali timmira li tiżgura li jkun hemm legat għall-istudju spazji teatrali, katalgu għat-teatri f'Malta li jidentifika u ġabar informazzjoni importanti dwar l-ispazji teatrali differenti madwar Malta u Għawdex. Il-Viċi President tal-Każin tal-Banda taż-Żejtun qal kif dawn il-fondi għall-Każin ifissru ħafna. Il-proġett tagħna huwa massiġġ għandna dat-teatru li nistgħu ngħidu huwa ġojjel fis-Sawt ta' Malta x'huwa l-ikbar wieħed fid-daqs tiegħu ġewwa s-Sawt ta' Malta. Ħanatu dan il-ġojjel lura lill-komunità biex isiru dawn rappreżentazzjonijiet jerġgħu ġo fih. L-Inġinier Julian Paul Xikluna li hu wieħed mill-managers tal-proġett tal-Każin tal-Banda ta' Ħażabbar qal kif dawn il-fondi se jservu bħala nies ġdid għall-Każin ta' Ħażabbar. Il-proġett tagħna jkun jinvolvi barra t-teatru li għandna li qiegħed outdoor ħajsiru wkoll changing rooms taħt l-art, ħajsir storage kbir bħala basement, ħajsiru wkoll recording studio, ħajsir sala li ħatkun qiegħda tintuża għal talim ta' mużika, għal talim ta' sfin, għal talim ta' drama. Ġifieri għandna proġett ambizzjuż ħafna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.